Fit-tielet ħadd tar-Randan fis-sena A, is-sena li qed nissegwu din is-sena, nibdew nisemgħu rakkonti straordinarjament sbieħ u profondi mill-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ewwel rakkont li jitħabbar fit-tielet ħadd tar-Randan huwa meħud mill-kapitlu 4 tal-Vanġelu skont San Ġwan. Huwa l-laqgħa ta' Ġesu ma' mara Sammaritana ħdejn il-bir ta' Ġakob. L-ewwel riflessjoni tiegħi llum hija fuq it-talba li għamel Ġesu lil din il-mara. Atini nixrob. Jibda dialogu magħha billi jurija li għandu laġġ, li għandu bżonn l-għajnuna tagħha, li tista' jekk trid tkun ta' għajnuna lih. Għatini nixrob, jiġifieri għandi laġġ. U niftakru li din il-kelma se nisimgħuha wkoll meta jkun fuq is-salib u jgħid għandi laġġ. U laġġ wieħed jirrispondi għalih billi dak li jkun jagħtih x'jixrob. Ġesu stess jgħid kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Min jaf kemm uħud minn ħutna għandhom laġġ għall-imħabba tagħna. Ir-risposta tagħna se tkun. Imma is-Sammaritana issib diffikultà biex tgħinu għax hu ludi u hi Sammaritana. U Ġesu jgħidilha kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku inti kont titolbu u kien jagħtik ilma ħaj. U din hija t-talba li nixtieq li nagħmlu l-kol flimkien fit-tielet ħadd ta' dan ir-Randan imqaddes. L-ewwel nett li nifhmu min qed jgħidilna għatini nixrob. Huwa Ġesu l-iben ta' Alla l-ħaj. U meta nindunaw minnu dak ir-raġel bil-għaġġ qudiemna, aħna nitolbuh u jagħtina ilma ħaj. L-ilma ħaj ta' Ġesu huwa l-imħabba tiegħu, il-grazzja tiegħu, il-maħfra tiegħu, il-paċi li hu biss jista' jagħtina. Fil-bidu tar-Randan aħna tkellimna dwar il-ħobs ta' din id-dinja u l-kelma ta' Alla. Illum il-mulej juża l-ilma li jagħti l-ħajja, anzi l-ilma ħaj, bħala sinjal tal-maħfra u tal-imħabba tiegħu. Fil-fatt li s-Sammaritana mhux biss ikellimha fuq dan l-ilma ħaj, imma ġala tikkonsidra ftit il-ħajja tagħha u jistidina biex il-ħajja tagħha tkun iżjed ħajja ta' sewwa. Hemm kelma oħra li nixtieq intemm ir-riflessjoni qasira tiegħi biha. Ġesu lis-Sammaritana jispjegala li Alla huwa spiritu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispiritu u fil-verità. Jew nitolbu li f'dan l-istaġun sabiħ fejn aħna l-Maltin u l-Awġin tant nuru devozzjoni, tant purċissjonijiet, manifestazzjonijiet, wirjiet, pageants, li huma affarijiet kollha sbieħ. Nitolbu li il-qima tagħna tkun dejjem fl-ispirtu u fil-verità.